Il-kap nazzjonalista Adrian Delija akkuża lit-tim ta' Bernard Grech li avviċina ġurnalista tax-Xandir Nazzjonali sabiex jinfluwenza dibattitu li ser sir bejn iż-żewġ kandidati. Fi stqarrija uffiċjali Delija beda billi spjega li t-tim ta' Bernard Grech irreżista bil-qawwa biex ma jsirx dibattitu fil-kampanja tal-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Minkejja dan Delija kompla jispjega kif il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit ħabbret li nhar it-tnejn li ġej ser ikun qed isir dan id-dibattitu bejn iż-żewġ kandidati bil-ġurnalista Ruth Amajra ser tkun qed tmexxih. Hawnhekk Delija fetħilha bil-qawwa kontra l-kandidat ta' kontrih hekk kif akkuża lit-tim ta' Bernard Grech li avviċina lil Amajra sabiex jipprova influwenza. Delija kkundanna dan l-aġir min-naħa ta' Bernard Grech u żvela kif dan l-istess aġir wassal biex l-istess ġurnalista batet tinforma lill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista li qiegħda tirtira l-parteċipazzjoni tagħha minn dan id-dibattitu. Delija temm jikkundanna dan l-aġir li wassal sabiex il-ġurnalisti ma jitħallewx fil-libertà jwettqu xogħolhom mingħajr intħil. Intant ġie rrappurtat li kellim ta' Bernard Grech ċaħat l-akkużi ta' Delija u qal li ma kien hemm ebda tip ta' pressjoni fuq xi ġurnalista. Madankollu qal li kien hemm kuntatt mal-kamp ta' Grech ma' Amajra. Sostna li malli saru jafu li kien se jsir id-dibattitu għamlu kuntatt ma' Amajra sabiex jiddiskutu l-format tad-dibattitu. Kien hemmhekk li Ruth Amajra spjegatilhom li ma kienx aċċettat li tmexxi dan id-dibattitu. Qal ukoll li mhux minnu li t-tim ta' Grech irreżista dibattitu bejn iż-żewġ kandidati. Kien hawnhekk li l-kelliem għall-kampanja ta' Bernard Grech dawwar il-kaluni lejn Delija hekk kif spjega li dan kien biss attentat sabiex iħawwat l-imħuħ tat-tesserati fl-ewwel jum tal-votazzjoni għall-elezzjoni għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. Din l-aħħar ġlieda bejn iż-żewġ fazzjonijiet hija waħda minn sensiela ta' sitwazzjonijiet li juru l-intreċċi li għaddejjin bħalissa fil-Partit Nazzjonalista. Fost oħrajn il-ħamis, One News irrapport talment minn nazzjonalisti ddispjaċut li jgħid li canvassers ta' Bernard Grech qalu lil xi tesserati nazzjonalisti anzjani li huma mhux eliġibbli biex jivvotaw anke jekk dawn fil-fatt jistgħu jivvotaw.